Għal għaxriet ta' snin u mingħajr wisq għajnuna, Monsinjur Pietru Paul Sajdon ħadem sabiex iġib il-Bibja fil-Sinna. Ħidmet Sajdon waslet sabiex il-kotba mqazza jiġu pubblikati fi sħuħija tagħhom bil-Malti għall-ewwel darba. Ħidma monumentali li tat spinta importanti lil qasam ta' traduzzjoni. Sajdon magħruf l-iktar bħala biblista, bħala traduttur. Ktib il-Ġenesi ippubblikah fl-1929, l-ewwel ktieb fir-Rabta l-Qadima, u l-aħħar ktieb tar-Rabta l-Ġdida l-Apokalissi fl-1959. Jiġifieri hawnhekk għandek qegħdin insemmu 30 sena ta' xogħol li kważi illum issemmija ma titwemminx dina. It-72 ktieb tal-iskrittura mqazza ġew maqluba fi 30 sena minn persuna waħda. U publikom u għaspejjeż tiegħu u l-bqija. Hawnhekk dawna nistgħu ngħidu li taw spinta għal semmejt is-soċjetà tal-mużew. Dun George preka is-soċjetà bnija fuq it-tagħlim u l-istudju tal-kotba mqazza. U dina forsi wkoll kienet provvidenzjali għaliex naħseb nħossni ċert anzi li l-ikbar suq li sab Sajdon fil-pubblikazzjonijiet tal-kotba tal-iskrittura kienet is-soċjetà tal-mużew. Ma rridx nagħti l-impressjoni li Sajdon waħdu kien ittraduċa, kien hemm tradutturi oħrajn, Dun Pietru Paul Grima, Alfons Maria Gallia, Michel Anton Vassalli, u saru anke qabel sforzi anke minn protestanti. Jiġifieri tajjeb li nagħtu biex ngħidlek il-kuntest kollu. It-traduzzjoni ta' Sajdon tibqa' magħrufa ħafna għall-użu tal-Malti. L-ewwel għandek apart il-Malti l-eżattezza xjentifika għax hu mar fis-sorsi ewlenin fil-kitbiet oriġinali u allura seta' jinterpreta dak li nkiteb u jroddu b'mod l-iktar qrib possibbli fil-Malti. Imbagħad hu ma kienx biblista biss, imma kien ukoll kittib tajjeb tal-Malti. Il-Malti Sajdon kien jafu u kien jafu tajjeb. Jafas ħafna fuq il-Malti safi, il-Malti pur. Sajdon kien jemmen li l-Bibja rat it-twelid tagħha fil-Vant, il-kittieba sagri fl-Arti Mqazza, u allura tkun fl-aħjar tagħha jekk tkun tradotta b'Malti Semitiku. U allura anke il-binja tas-sentenza Sajdon kien jagħmilha fuq l-istil tal-Arbi, mhux l-ewwel is-suġġett, imbagħad il-verb, imbagħad kompli s-sentenza. L-ewwel il-verb mela mhux Ġesu kien fid-dar ta' Lazzru pereżempju, kien Ġesu fid-dar ta' Lazzru. Mhux Ġesu qal Ġesu. Mhux Ġesu wieġeb Ġesu, dawna qed noħloqhom jiena ta'. Mhux fejn tidħol il-binja tas-sentenza biss, imma anke wkoll fil-lessiku, il-vokabularju. Pereżempju, fejn Kristu jitkellem għad jiġu nies mit-tramuntana u mill-vant u mill-punent. Dawk Sajdon ma jużawhomx. Li ġejjin mit-Taljan, tramuntana, levante, ponente, allura juża l-kelma Arbija, mix-xmiel, mix-xerq u mill-Arb. Hekk issiba. Sintendi, ġifieri min juża it-test ta' Sajdon irrid joqgħod ifisser daqsxejn dawn il-kelmiet, u għalhekk mhux ma' kulħadd taf tkun popolari din it-traduzzjoni. Ma' din waħda mill-karatteristiċi prinċipali tal-istil ta' Sajdon. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu
lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.